Fit-tmiem il-ġimgħa il-qorti ħarġet mandat ta' sekwestru fil-konfront ta' Geoffrey Mallija, ir-raġel li allegatament inganna bi 3 nurseries tal-futbol meta l-ġimgħa li għadda ħalla l-art 280 tifel u tifla li kienu se jsifru għal-turnament. Is-sibt li għadda n-nurseries taw 3 ijiem ċans lil Mallija sabiex iħallas lura l-pagament li ngħata fix-xhur ta' qabel sabiex jorganizza titjiriet charter lit-tfal lejn id-Danimarka u lura. Minkejja li fil-medja qed tissemma ċifra ta' 66,000 euro, Net News informat li d-danni jistgħu jkunu saħansitra akbar. It-tentattivi tagħna biex nikkuntattjaw lil Mallija sa issa rriżultaw fin-negattiv. Kien nhar il-ġimgħa li għadda meta permezz ta' ittra uffiċjali preżentata minn Frankie Chantar li qed jirrappreżenta lil Pieta Hospers, Noel De Battista n-nom ta' Hamrun Spartans Nursery u Jonathan Barbara n-nom ta' Birkirkara FC Youth Academy, kif ukoll fisem it-tfal u adulti li kienu se jikkampanjawhom. Dawn kollha interpellaw lil Geoffrey Mallija u l-persuni involuti biex jimxu mal-obbligi tal-kuntratt li daħlu għalih. It-3 firmatarji talbu li nataw lura l-ammont imħallas minnhom għal dan l-istess servizz li qatt ma ġiboti lilhom, kif ukoll isir ħlas ta' danni li setgħu saru. L-avukati Franco De Bono, Marion Camilleri u Amadeo Skakija qed jidhru f'isem it-3 nurseries li ppreżentaw din l-ittra.